Nilqgħukom lura magħna issa Mark Camilleri u Peppi Azzopardi kien hemm polemika bejniethom online wara kummenti illi għadda. Mark, nistgħu nibdew naraw dawn il-kummenti illi għadda fuq il-programm li jippreżenta Peppi Azzopardi il-programm Xarabank. Il-kwistjoni ta' Xarabank jgħid Mark Camilleri saret gravi ħafna. Xarabank qed jagħmel wisq ħsara fis-soċjetà. Ikompli Mark Camilleri Xarabank jippromovi l-ignoranza bil-metodu u s-setup tal-programm. Jekk Peppi Azzopardi jrid ikompli jagħmel ħsara dan għandu jagħmlu minn butu fl-istazzjonijiet privati u mhux jinqeda bix-xandir nazzjonali. Mela, Mark, se nitolbok tispjega dawn l-statements u mbagħad se nitlob il-Peppi ir-reazzjoni tiegħu, però qabel għax naf li meta tibdew tiddiskutu intom ma tiqfux. Naf li ġejja l-fiera tal-ktieb li Mark jieħu ħsieb biex taqt nuri dan il-promo qasir biex nippromovu din il-fiera u l-qari. Fiera ta' ktieb bejn id-disa u t-13 ta' Novembru, nappellaw kulħadd imur u nappellaw kulħadd biex jaqra verament xi ħaġa sabiħa li taqra u tiskopri dinjiet vera sbieħ. Mela, imma immorru lura għal Xarabank. Xarabank programm dan fuq programm qegħdin nitkellmu fuq l-istazzjon nazzjonali tista' taraħ, tista' ma taraħx, jagħmel ħsara lis-soċjetà diskrivejtu. Iva, il-pożizzjoni tiegħek kont elenkajta fit-tul fid-dettall f'artiklu kollu ktiet fil-Mall Today. Pratikament l-argument prinċipali hu illi qed minflok noffru servizz lil poplu permezz ta' xandir nazzjonali biex intuħ l-arfin u intuħ servizz ta' noliġu u ta' diskussjoniet kritiċi li għandhom isiru. Qegħdin nagħmlu pjattaforma għal kull ħaġa populista u sensazzjonalista possibbli illi forsi tista' tattira naqa' u udjenza ta' malajr ġifieri. Naħseb jiena l-irwol tax-xandir nazzjonali għandu jkun wieħed differenti, ma naħsibx li x-xandir nazzjonali għandu jservi biex noqogħdu nissensazzjonalizzaw u nagħmlu din id-drammatizzazzjoni illi tipromovi biss eħe ignoranza għaliex minflok tipromovi il-metodu kritiku, tipromovi eħe riċiklaċ ta' ħafna sensazzjonalizmu u dan huwa kontra ta' dak li nixtieq nagħmel jiena, fis-soċ jien nixtieq inġib valuri kritiċi, nixtieq li n-nies ikunu kritiċi, nixtieq li n-nies mhux li n-nies ifittxu sensazzjonalizzazzjoni, ifittxu dak l-iktar li huwa ħafif u l-iktar li huwa faċli, dak l-iktar li huwa popolari. U din hija xi ħaġa bżonn jużha ħafna fis-soċjetà tagħna, x'aħna ma tantx għandna soċjetà kritika sfortunatament. Ħanibda nisma' il-Pep qed jgħid li tippromovi l-injoranza għal is-sensazzjonaliżmu. Jiena li niskantaw li dan Mark li għandu rispett leħ u għandu ktieb ukoll. Le m'għandix dubju, le li għandu ktieb li huwa provokattiv ħafna kif iħares li anke l-istorja u nissuġġerixxi ma jipoterx nagħmlu riklam li jaqraw in-nies. Però li niskantaw li dan Mark u għall-istess Mark Camilleri li qabel l-elezzjoni kien ippubblika novella. Novella oxxena, ma jfxar, biex ta' xnaqrawni għek tant kemmi oxxena din novella. Li tkisser sew. Li tkisser sew. Għadu ma kiti biexu, kiti ma għalli publika fil-magazin ta' l-università. U kienem min iprova jwaqfu tal-lawom il-qorti, ecc. U jiena dak iż-żmien, ma qbilx dak iż-żmien, u kont miegħu kemm fil-protesta li għamel il-belt. Kif ukoll għamilna Xarabank dwarha fejn hu kien fil-panel. Issa ma nistax nifhem kif f'daqqa waħda għax dan qala għax ra programm naħseb li raħ almenu fejn kien hemm missier u qal jiena lit-tifla tiegħi ma rridx nibgħata l-iskola bis-sistema ta' edukazzjoni li għandna llum. Iġifieri sela, iġifieri dan l-istess Mark illi huwa kontra ċensura
illi kellu din novella u xena u kienet jgħid fil-programm xarabank ta' kienet jgħid l-nis jafu id-deċedu ħallhom saqdu tindaħlulhom u dal-affarijiet kollha. Issa f'daqqa waħda jgħid lin-nies li aħna qed nagħmlu ħsara x'inġibu nġibu l-dal-missier. Dal-missier li għandu kull dritt jgħid illi għandu problema jmien wara kollox, wara kollox. Mark illu jgħidek, l-artiklu li kitef fuq il-Malta Today nsibtu. Però anke di fl-Malta Today jgħid. Jgħid, ħadd ma jista' jiġħad li xarabank huwa essenzjalment stupidu. U anke ġewwa Zoppaldi, il-preżentatur tal-programm, jammetti dan huwa stess. Ta' il-medalja tad-deb. Hija ma jimpurtax, biċċu minn quddiem quddiem udjenza live. Iżda jien qed nistiednu hawnhekk. Jgħid li fejn jien qed illi l-programm xarabank huwa stupidi jew lin-nies huma stupidi. Ejj li fejn għadta din. Ok, etnħu għost nistan diskutu b-mod ċivili, għax ġeneralment diskussjonijiet fil-programmi ma tantx ikunu ċivili, speċjalment fil-programm tiegħek. Ġifieri etnħu għost li inti għandek il-ħin tiegħek li tista' telabra l-punt tiegħek u jien nista' nelabra lura mingħajr ma ħadd jinterrompini, eċetera. U dan huwa metodu ta' kif għandha ssir diskussjoni, eżempju, fit-televiżjoni. Antitezi ta' kif issir diskussjoni fil-programm tiegħek, eżempju. U di tinkoraġixxi, eżempju, kif il-Maltin iffissati forsi biex jgħidu, jollu leħnhom, iktar min jgħid minn flok iktar min jitkellem jgħid ċertu. Ma alright, ħammur għall-punt malajr fil-qasir. Jiena ġejt għall-programm tiegħek, ovvjament, jiena ammetti li użajt xarabank biex inwassal il-punt li kellna bżonn inwasslu aħna. Ma jiena ġej f'xarabank għax xarabank huwa dak li hemm available għalina biex inwasslu l-messaġġ tagħna. Ġifieri kieku jien nippreferi kieku kien hemm xi ħaġa oħra milli kien hemm xarabank. Issa fuq l-element ta' l-istupidità dik hija implikata bil-mod ta' kif inti tiddiskrivi l-programm u ta' kif inti tmexxih. Il-problema hi mhux li jiena qatt ovvjament din mhijiex kwistjoni ta' libertà tal-espressjoni għax jekk hawn min u kontra s-sistema edukattiva, dawn jistgħu jagħmlu b'diversi modi kif jikkritikaw s-sistema edukattiva. Il-problema qiegħed illi il-programm tiegħek inti tagħti pjattaforma ugwali lil kulħadd u tippreżenta l-opinjonijiet b'mod ugwali. Issa dik hija xi ħaġa. Kif għamilt għadi fil-programm li rajt inti? Għaliex inti ġġib il-preżentaturi f'panel li huwa l-istess u daw tihom equal weight. Jiġifieri jekk inti jiġi xi ħadd u jgħid ċuċata u ħdejh imma xi ħadd jiddeċiedi li qed jgħid ċuċata din import. Dan missier. Appuntu dan missier inti kif qed tiddeċiedi. Da mhux qed jgħid ċuċata. Appuntu ma problema l'għandek. Mhux sorry. Meta ġejt eżempju biex ġib tin-nies il-patrijotti li qed jgħidu eżempju tista' ġib lebula mill-immigranti għax l-immigranti qed jerqu u jiġu jgħidu dawn l-affarijiet fil-programm tiegħek. U titfaħħom u titfaħħom dejn nies. Imma jgħidu ħafna affarijiet simili. Imma jiddiskaċini jgħidu ħafna affarijiet simili. U inti il-dawn nies ittihom pjattaforma ugwali u b'dak il-mod inti qed wassal il-messaġġ li isma' l-opinjonijiet huma kollha tal-istess biss u tal-istess valur. U mhuwiex vera għalkemm f'demokrazija kulħadd għandu dritt li jesprimi l-opinjoni tiegħu, mhux l-opinjonijiet kollhom ma tajbin, hemm opinjonijiet li jista' jkunu perikolużi jekk titfaħħhom f'ċertu kuntest mingħajr ma tagħti l-arfien kollu r-relatat madwarhom. U dak huwa l-punt, ġifieri m'aħniex qed nitkellmu għax hawn xi ħadd li ma jistax jitkellem. Huwa l-punt li x-xandir nazzjonali ma jistax jiġi użat għal dat tip ta' programmi. Ok, jiġifieri imma permetti li ngħidlek, jiġifieri dan raġel li mar jitkellem fuq din l-iskola li hu jixtieq li l-bintu titgħallem. Da ġifieri qed jgħid iċċuċati għax hekk qed tgħid inti. Le, mhux qed tgħid. B'mod konkret, għax diġà għad żewġ affarijiet li mhumiex vera, diġà li qed li l-programm stupidu u mhux vera. U issa dik kif qed li fil-programm tiegħek qalu di tal-ebola. Li mhux vera laqas. Jgħidu affarijiet ma' element perkolużi. Ti għajt li x'inhu ma kjoġbok. Għax inti taf. Ir-razziżmu kollu, d-diskors kollu tagħhom huwa klassikament. Fuq ir-razziżmu. Le, mhux ma tixxasam, mhux qed nitkellem fuq l-opinjoni tiegħek. Le, mhux fuq l-opinjoni tiegħi. U x'tagħmel inti fil-programm, is-setup. Però ħana ma mistoħ, ħana ma mistoħ. Mhux qed nikkontesta li inti minn tix naf li inti minn tix razzist u għandek ċertu valuri, imma ma tistax inti ġġib fil-programm fuq xandir nazzjonali persuni eżempju b'idejat razzisti u titfaħħhom fuq pjattaforma ugwali ma' persuni illi qed iħadnu valuri kompletament opposti ta' dawk. Ma mhux vera, ta' din mhijiex vera. Ana jgħidlek hemm mhux vera. Is-setup tal-programm ekku. Mhu vera xejn. Inti ma tistax din mhijiex vera, dija. Permettu li nagħmel mistoqsi. Però jekk hemm xi ħaġa li naqblu aħna tlieta hija illi ma naqblux ma' dawn l-opinjonijiet razzisti. Però dawn
mu miex parti mis soċjetà. Ma mhux ix-xandir nazzjonali. U l-istazzjon nazzjonali. Ma mhux l-istazzjon nazzjonali mhux tagħhom ukoll. Okej, ħalla mara ċara. Mhux tagħhom ukoll l-istazzjon nazzjonali. Inti taċċetta li jkun din in-novella tiġri fis-sixth form. Mhux fuq ix-xandir nazzjonali, imma fis-sixth form u fl-ovvja. Mhux fix-xandir nazzjonali x'għal. Min issa naqra xaw fin-novella. Imma dak ma jimpuxx fix-xandir nazzjonali imma inti liberali. Imma taqbel miegħek. Din il-problema tiegħek, inti temmen fil-libertà. Sakemm il-bliet jien ħanajdek fuq dik tar-razzizmu. Aħna ġibna n-nies li inti qed issejħilhom razzisti u jiena naqbel miegħek. Jitkellmu però ma waqafniex hemm u mbagħad ġibnilhom in-nies li jiġu bid-dajsa. U bdew jirrakuntaw kif di għandha toqba f'saqajja għall-isparawla. U mbagħad bdew jirrakuntaw. U mbagħad hemmhekk tibda tara anke lilhom jgħidu lele dak ikol din ġibuha. U li l-oħor inġibuh. U mbagħad ikun hemm xi jgħidilhom dawn ma jiġux bil-cruise liners. Il-vinti tittara x'qed nagħmlu x'għandna l-programm tagħna mhux newtrali, il-programm tagħna għandu skop anke f'dal-programm, dal-programm li qed tikkritika fih int u li akkużajtni lili li qed ngħid it-tfal ma jmorru skola qas irid nemmen. Dal-programm inti rajtu dal-programm. Iva, għaliex, l-opinjoni għaliex. Kien iċ-ċans għandu saqsik. Le, għandu mhux problem. Okay, okay. Mela, dal-programm, li rajt inti, daka kellu feature ġo fih. Tal-iskola ta' San Paw, rajt, għadrajtu dal-feature. Iva, iva, rajt. Taf kemm raħu nies fuq il-Facebook dak il-feature. Nistanu rika hawnhekk bil-provi. 150,000 ruħ. Feature li jiċċelebra l-edukazzjoni. Taf kemm raħu reach 2 miljuni. All right. Iġifieri inti qed tiġi tgħidli lili li bda l-feature qed ngħid it-tfal ma jmorru skola jien x'qed jgħid x'kien qed jgħid dak il-programm u hekk qatt inti. Inti qed fil-Facebook għak tidni kwotak illi jien qed ngħid it-tfal ma jmorru skola hekk qed u battal il-Varis Bartolo biex id-dadi battal il-għament Evarist huwa minn Bonniċi biex id-dadis il-poter iva qiegħda fil-Facebook ukoll. Qiegħda xert ma dawn it-tnejn. Xer ma daw it-tnejn, kombinazzjoni battalilhom biex tegħu misma it-tegħu żgu, ħalli l-poter, il-poter li miegħu taħdem inti għax tajjeb ngħidu. Inti qabel ma konx taħdem mal-poter, jien għalija għandi suspett qawwi. Illi xara bank idejjaq lill-poter, ikun min ikun fil-poter, u issa tiddejjaq lilek. Għax inti parti mill-poter u tiddejjaq lilek ukoll. Dik il-problema. Tek ċansi wiex bekk jien, sa issa għamilt lo statement qawwi ħafna. Okej, u ħan nirrispondi jiġifieri m'għandix problema li jagħmlu statement bħal dak għaxejn. L-ewwel ħaġa ħankun ċar ara biex inpoġġu ftit kuntest għaliex inti b'xi mod jew ieħor qed iddawar dal-argument fuq kwistjoni tal-libertà tal-espressjoni meta l-punt huwa wieħed tax-xandir nazzjonali. Jiena għalxejn nistaqsini l-mistoqsija retorika billi tgħidli inti kont ħalli ħiġi fuq il-programm xara bank il dal-persuna jgħidha l-affarijiet. Il-mistoqsija ma tagħmel sens għall-fatt li jiena l-pożizzjoni tiegħi u li fil-fatt xara bank ma jibqax isir. Jifri dik waħda ngħidu ma jeżisti xara bank. Okej. Kont ħalli ħiġi fuq l-istazzjon nazzjonali x'aħna mhux qed niddiskutu x'aħna. Iva, mela le imma niddiskutu l-istazzjon tagħna. Is-setup appropriate fil-kuntest appropriate illi jkun hemm l-arfin kollu available li hiex ix-xandir nazzjonali huwa servizz. Mhuwiex servizz għalik bħala klijent. Tirdix naraw li inti tħossok intitolat li tmur fix-xandir nazzjonali u tajt li trid mhijiex ħanuxjoni. All right. Inti tista' waħda. Ma issa permetti li le permetti li. Issa permetti li inti qiegħed iddaħħal din l-idea li n-nies b'xi mod jew ieħor huma intitolati li jmorru fuq ix-xandir nazzjonali u jgħidu li jridu. Le, ma jeżistix dal-valur le mhux vera. Qabel elezzjoni. Da mhuwiex valur demokratiku da. Kull xandir nazzjonali fid-dinja jekk tara x-xandir nazzjonali kif isir fl-Ingilterra li ivvintaw x-xandir nazzjonali li huma il-BBC pereżempju jagħmlu programm bħal xandir. Fuq quddiem fuq x-xandir nazzjonali m'għandhomx daw valuri popolistiċi u sensazzjonalisti li kulħadd jista' qisu xi każin x-xandir nazzjonali kulħadd jgħid li jrid jagħmel li jrid. Issa fuq il-kwistjoni tal-poter. Ija, jiddispiċini ngħid, huwa argument redikolu u qed tiddevja mill-punti tiegħi u ħanajlek għala għaliex xara bank mhuwiex programm kritiku. Kieku xara bank kien programm kritiku, kien forsi l-poter ikollu l-interess li neħħieħ għall-fatt li xara bank huwa kritiku għall-poter, imma fil-fatt xara bank huwa l-antitezi tal-kultura kritika. Jiena appuntu għax irrid li s-soċjetà tkun iktar kritika ma rridx li kun hemm xara bank, mhux għax jien għandi xi kwistjoni li niddefendi l-poter għax xara bank huwa xejn. Ħafna iktar il-bot minn hekk anzi il-kwistjoni. Ġifieri hu qed jgħid li xara bank mhux kritiku, ġifieri meta jkollok bliet li qiegħed il-ħabs
u bis 19 qiegħed ħabsar xejn biex 19 bank noħorġuh minn hemm ġew. Meta jkollok l-entni mifsuq, torturat id-depot tal-pulizija u jkun ġo xara bank. Meta nagħmlu programm dwar il-faqa, ħa ngħidlek x'inhu xara bank. Domintov kien li jitkellem u dak iż-żmien meta ġiet mal-Labour ma ħallewx. Taf fejn jitkellem u għalaf xara bank. Qal imnalla kien xara bank illi qed itini l-ispazju biex nitkellem, qed insemmilek issa lil Domintov. Meta għamilna programmi fuq il-fortune tellers u rejna il-ħażen ta' dawn l-affarijiet, meta għamilna l-omosessualità, taf li qabel xara bank l-omosessualità kien ikollok għalha moħbija, kulħadd jagħti wiċċu, taf li aħna għamilna l-ewwel tieċ ta' omosessuali qabel ma xi ħadd ħolhom illi dawn jiżżewġu, taf. Minti forsi kont għadek ma tafx. Taf il-li ma fissiċ li xizar minnek ma kusna ġeħa. Ma ġeħa, ma n-tikx tort, ma n-bati prendenti xkont għara. Twin Towers, per eżempju, il-gwerra tal-Palestina. Verhoeven, aħna ġibna l-Verhoeven, jiddiskuti ma n-nis. Mux il-Verhoeven, jiddiskuti ma n-nis. Għaxin nikber, Verhoeven kien il-kommissarju Ewropew li mi u kon għadni. Aħna ġibna l-Arċisqof, l-Arċisqof jifem u l-imam jiddiskutu flimkien, f'dibattitu. Mhux tajjeb dik, ħaġa ħażina, li ġibna lil Arċisqof, morna Beslan fejn hemm fejn kien hemm it-terroriżmu tar-Russja, it-tsunami, morna lajf mill-Vatikan, il-hijack tal-Iġipter, ġibni jom għaw Malta. Qasnieqa ftaħ il-Kosta Konkordja, ftaħna l-Kasta Ġiġa, fuq id-drogi x'ma minn. Ma x'inhu l-punt? Il-punt huwa li inti qed tgħid li huwa stupidu. U issa qed tgħid li għamel ħsara, jien inżemmilek dak il-programm u jista' nagħmilek nibqa' dejjem u ma nistax ma nieqafx. Li huma affarijiet tajjeb illi tagħhom barra lin-nies għax ifhimni in-nies. U għandhom dritt jiddeċidu x'jaraw, jew inti se tiddeċidi għalihom. Jekk in-nies iridu jaraw x'għandhom. Xi ħadd jiddeċidi. Sorry, lej, dispjaċini. Xi ħadd jiddeċidi. Dan huwa argument. Milli ma programmi jpoġġi. Qed joħroġ, qed joħroġ. Il-qbil radikali li hemm bejnietna kif naraw ix-xandir nazzjonali. Ix-xandir nazzjonali mhuwiex xi għodda populista li jintuża skont ta' x'għandhom bżonn in-nies biex jieħdu l-aktar gost. Il-pornografija hija waħda mill-iktar affarijiet li n-nies jaraw. U l-irġiel qed ngħidu mhux in-nisa, iktar irġiel min-nisa. Ma jfissirx li għax il-pornografija hija popolari mal-irġiel, eżempju, irridu nużaw ix-xandir nazzjonali biex nuru l-pornografija. Qed inġib analoġija estrema biex nuri. Kif l-argument tiegħek ma jagħmel sens. Ħanuri quote, ħanuri quote ta' John Bundy, ħanuri quote ta' John Bundy x'kellem CEO tal-PBS John Bundy fuq dan is-suġġett forsi nistgħu naraw fuq l-iskrin hemmhi. Naħseb li sakemm il-produtturi ta' programm jaġġornaw ruħhom ma' żminijiet u jkun popolari mal-ispettaturi m'għandux jieqaf. Għaliex għandu jkollok żiemel li qed jirbaħ it-tiġrijiet u taqflu fl-istalla. Appuntu l-argument tiegħi. Taqbel ma dan l-istatement? Le, żgur le. Appuntu l-argument tiegħi il-xandir nazzjonali mhuwiex xi każin biex kulħadd jieħu gost, kulħadd jgħid li jrid. Ix-xandir nazzjonali joffri servizz. U s-servizz tax-xandir nazzjonali hu li jipprovdi ċ-ċittadini bl-informazzjoni adekwata li jservi ta' aġent kulturali, ta' aġent edukattiv, għall-entertainment u għal dawn it-tip ta' programmi hemm is-suq privat. Però Peppi, għax qed jagħmel statement. Le tajjeb nidħlu fi n-nies jiddeċiedu x'jaraw hu, però fil-PBS jiddeċiedi anke l-bord tal-PBS. Xara bank kien hemm fl-aħbarijiet li kien se jieqaf dis-sena, jiena waqaft mill-PBS, iddeċidew li jieqaf salvu mallija mill-PBS. Xi ħadd qed jiddeċiedi li ma programmi juri fuq il-PBS, mhux in-nies biss jiddeċiedu. Naturalment imma kien nies ikunu qed jarawk. Tajjeb, huwa diffiċli iktar. Somma, ta' salvu kienu jaraw, imma jiġifieri li qed nipprova ngħid huwa. Jien ħa ngħidlek, jiena l-argument li qed isemmi tal-pornografija inwieġbu b'dal mod. Jiena ma naqbilx illi kull ħaġa li hi popolari għandha tkun fuq xandir, kulħadd għandu jkollu r-riga etika tiegħu jew tagħha. Però ma jistax ikollok programm fuq xandir li mhuwiex popolari, għax ma ta' minn sens. Issa ftaħt restorant, ħadd wieħed jiġi jiekol u tajt imma li kell tiegħi tajjeb ta'. Qed immorru fuq xandir, inti għalfejn ġibt lin għaddej, mhux biex jarawk in-nies. Għalfejn da għadu kif qallek uri l-promo. Għalfejn irid jagħmlu l-promo, mhux biex imorru l-nies il-fiera qabel il-promo. Jalla jmorru. Mela u nħaġġihom biex imorru u żgur li jmorru. Imma għalhekk għamel il-promo, imma u jista' di il-problema tiegħek miha di Mark, inti tista'. Inti ħa ngħidlek, inti mhux li jilibis ta' titalaħħal u twaqqaf xara bank, inti li salvu għatlu Mastru Gerfex, li salvu Malija. Qed tifel u fram modest. Il-klodet bu tiġix għax tkellmet fejn ma taqbilx miha titalqilha ħalqa. Le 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 żgħu waħda issa nponġolha fejn kontest. Mhux se noqgħod f'akkuża. Għaldik, il-Claudette Buttigieg tkellmu kontra riformi
fejn aħna ridna nżidu l-libertà tal-espressjoni fil-letteratura, dawn kienu kontra, u kellna kull dritt li aħna niddefendu l-pożizzjoni tagħna. Jispjaċini, skużi, xi ġifieri tiġi tajli. Daw irid jaqgħu l-ħalluma, daw irid jabatuna l-ħabs li naqgħu. Isma' jaħod miegħek ftakara di. Allura se sajdli li aħna ħalili u lil-mija u l-mil fuq minn 100,000 ruħ li ġew ġo ċarabank biex jiddiskutu ħanajdlek. Il-programm ċarabank huwa l-unika programm f'Malta. Fejn iċ-ċittadin għandu dritt jew għandha dritt. TGM u semma li ħina. U inti da titneħħieħ. Però l-argument ta' Mark ħadd jitkellem. Peppi, Peppi, l-argument ta' Mark. Donald Trump iġib l-istess argumenti tiegħek. Anka Donald Trump jgħid li hu l-vuċi tal-poplu. Anka Hillary Clinton. Le mhux l-vuċi tal-poplu. L-argument ta' Mark mhuwiex li jaqla' ħalq lilek jew il-mittefa xik qed nifmu sew. Qed jgħid li m'għandkomx kunu daw inti u daw il-mittefa fuq l-istazzjon nazzjonali. Mhux qed jgħidek ma titkellimx. Inkun fuq stazzjon ieħor. Fuq stazzjon ieħor. Fuq l-istazzjon nazzjonali kien hemm programmi li ma jarhom ħadd jiġifieri. Tajjeb, għax dak huma l-iktar programmi faċli li nagħmlu meta trid nagħmilek wieħed fis-sija minn dawk il-programmi li ma jarhom ħadd. Ikun hemm siġġu quddiem ieħor l u wieħed jintervista l-oħor jitkellem. Dawk ma lajr isiru, però ma jarhom ħadd. Inti dawk, dawk jisponsorjawhom in-nies bit-taxxi tagħhom u ma jarhom ħadd. Aħna ma jisponsorjana ħadd. Tajjeb, ma jisponsorjana ħadd neġa' ngħidlek, ma nieħdux ċentesmu mill-PBS, tajjeb. Jien impjegat illum il-ġurnata, però il-boss tiegħi ma jieħux xejn mill-PBS. Alright? U nippreżentaw programm li jaraw in-nies. Mhux ovvja, it-televixin, anka l-BBC Mark, anka CNN, anka r-Rai, anka l-istazzjon Franċiż, kollha qed jagħmlu, taf li fil-BBC hemm ir-reality shows. Taf jew ma tafx. Permettili wieġeb. Jekk qed nitkellem fuq ir-Rai, eżempju, waħda mill-ikbar problemi li kien fenomenu fis-snin design u dan qed imbagħtu minnu llum aħna ġifieri, għadna mbagħtu minnu ħafna bħalma tibagħtu minnu Spanja. Il-Greċja u pajjiżi oħrajn. Kien hemm fenomenu kbir li l-analisti u l-kritiċi jsejħulu it-taljanizzazzjoni tat-televiżjoni fil-Mediterran. U aħna ġejna affettwati ħafna biha, speċjalment għal fatt li jien inkluż u anke ġenerazzjonijiet ta' qabli kibru mit-televiżjoni Italjana. U ħafna idejat populisti ġifieri li qed isemmi Pepe Zopardi ġiet fil-fatt minn dal-fenomenu. U dispjaċiri ġifiri anka meta kien hemm Berlusconi fil-gvern anka kien hemm rajna ġifiri programmi li kienu kritiċi ħafna eżempju orrajt tal-gvern tal-poter li tneħew biex minflokhom ikun hemm dat-tip ta' talk shows popolari bħal ċarabank eżempju. Ġifiri dan mhuwiex fenomenu iżolat għalina biss. U Malta tneħħew mhux programm nibda nsemmi laqqas neħ m'għandi naqa' konflitt hawn. Anka da s-sajf neħħew programmi jien naf Time Stock. Illi kienu janalizzaw l-operazzjoni. Fuq dik id-dispjaċiri ħafna, ma naqbilx ma dik id-deċiżjoni. Naħseb li għandna bżonn oħrajn ta' għandi xinejt il-programm tiegħi ġifieri nibda nsemmi. Naħseb għandna bżonn ħafna iktar programmi kritiċi. U mhu vera xejn li Pepe Zopardi kif qed jgħid li n-nies ma jarawhomx da tip ta' programmi. Anzi, inti stess qed issemmi Time Stock kien hemm ħafna min id-dejja għax neħħa. In-nies forsi vera ħafna min jħobb xarabank, ma għaw ħafna nies, alright, l-lum il-ġurnata s-soċieta tagħna hija edukata, hija soċieta li tfittex il-qari u l-kultura, hija soċieta fejn ħafna iktar gradwati qed jiggradwaw mill-università. Ġifieri rridu nadattaw ma' żmien, u jekk irridu nadattaw ma' żmien, ix-xandir nazzjonali vera rrid jaġixxi ta' ġent kulturali u edukattiv. Mela Peppi konkludi. Le jiena li nixtieq ngħidlu huwa li barra lin-nies jażlu x'iridu jaraw għax dik hija d-demokrazija, kif inti konti priet qabel l-elezzjoni, issa dawwarta, tajjeb, jiena nixtieq ngħidlek x'qal pereżempju Joseph Calleja it-tenur internazzjonali. Qal jiena kont fuq il-BBC, fuq semma l-istazzjoni tkun dak internazzjonali, kif taf. Qal xarabank huwa programm tal-istess livell illi huwa daw il-programmi. Jien kont ġo fih u naf xi ġifieri. Inti għamel l-awards u samlu l-awards intom. National Book Prize, permessa permessa tamlu l-ewwel, temmen fl-awards inti, ċarabank, rebaħ, kull award televiżiva li għaw, mill-autorità ta' xandir, mit-televiżi żewwa, mill-istitut ta' ġurnalizmu, għall-aqwa features, għall-aqwa scripts, għall-aqwa diskussjoni. Dak se tgħidilhom ħażin ukoll. Okej, għax issa r-reklam jgħid jgħid. Mela, grazzi ħafna li kontu magħna meta niġu lura. Se jkollna xi ħaġa wkoll għandha x'taqsam max-xandir ta' l-istat, x'andir nazzjonali, kien hemm reklam illi jagħmel il-gvern dwar il-power station l-ġdida tal-gas. U l-bieraħ l-awtorità tax-xandir ħadet deċiżjoni dwaru. Tkunu tafu x'inhi dal-waqt.